Malta għandha fost l-iżjed nies li huma sidien ta' darhom minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ skont statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-EUROSTAT. F'din l-istatistika ħareġ kif Malta hawn kważi 82% tan-nies li huma sidien ta' djarhom. Dan filwaqt ftit iżjed minn 18% tal-Maltin qed jikru il-propjetà li jgħixu fiha. Ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew il-medja fl-Unjoni Ewropea kif hawnhekk dawk sidien ta' djarhom huma ftit inqas minn 70%, filwaqt li dawk f'Kirja huma ftit iżjed minn 30%. Din l-istatistika tal-EUROSTAT turi kif fi żmien sena f'Malta dawk sidien ta' djarhom żdiedu b'1.3%. Fost l-iżjed pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandhom l-aktar sidien ta' djarhom huma Rumanija, l-Slovakkja, il-Kroazja u l-Litwanja. Filwaqt li aktar pajjiżi li għandhom persuni b'dawk b'kirja fl-Unjoni Ewropea huma l-Ġermanja, l-Awstrija, Franza, l-Iżvezja u l-Lussemburgu.